Id-deputati tal-Gvern huma kompliċi fit-tradiment. Aħna mhux se nagħmlu hekk. Aħna se nibqgħu niġġieldu biex isptarijiet jirritornaw lura għand in-nies u l-poplu ma jibqax jinsteraq. Nibqgħu nwedu l-appoġġ sħiħ tagħna lill-Gvern jekk irid jiġġieled jikkombatti biex neħdu lura l-isptarijiet tagħna. Jekk il-Gvern ma jagħmilx hekk, jiena nwiegħed lill-poplu Malti wawċi illi nibqa' sal-aħħar nifs nipprova ninsisti ġewwa l-qrati b'kull mod legali li nġib lura l-isptarijiet tagħna, illi nġib lura dawk l-obbligi illi l-Gvern rabatna bihom ħalli l-poplu tagħna ma jinsterax. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Id-Deputati waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret eżatt wara l-vot li ttieħed fil-Parlament il-ħamis filgħaxija fejn il-Gvern baqa' joħroġ onqu għal Stewart, kumpanija li ħallit l-isptar sal-luqa kważi ikkundannat u ma investit xejn f'Kering Grek u fl-isptar ta' Għawdex. Id-Deputati fakkar kif 5 snin ilu il-Gvern ta' Joseph Muscat kien iffirma deal mal-kumpanija Vitals li ħadd ma kien jaf min hi, bl-iskop li jkun hemm min ikun kompliċi f'arranġament biex jisirqu lill-poplu. Din il-kumpanija tħallset mit-taxxi tal-poplu Malti, flus li minnhom ma ħadna xejn lura. Id-Deputati fakkar kif f'Awwissu tas-sena l-oħra Konrad Mizzi iffirma kuntratt ieħor f'isem kull Malti u Wawċi. F'isem kull Malti u Wawċi illi meta l-kuntratt jiġi kkanċellat għax daw fallew, inħallsuhom 100 miljun minn flusna, minn bwietna, mit-taxxi tagħna. Dawn il-100 miljun wara mid-ġurnata ta' Robert Abela setgħu ntużaw biex jingħata sostnen lil ħaddiema li mhux se jirċievu l-ebda għajnuna mill-Gvern f'din il-kriżi li nsabu fiha. Id-Deputati insista li dak li assistejna għalih fil-Parlament kien biss tradiment. Minflok assistejna għal tradiment tal-poplu Malti. Minflok assistejna illi flok il-kundanna ta' Konrad Mizzi issanna l-endorsement fejn il-membri kollha tal-Gvern ġew kompliċi f'din is-serqa. Marija Francaranza għal Net News.